Il-Ġermanja dal-aħħar reġgħet ħa naraw ukoll x'bdiet tagħmel, naf illi reġgħet il-karriera tagħha fil-Ġermanja, però llum ħa nitkellmu magħha rigward personalità oħra li m'għandux magħna fid-dinja. Għen il-qawwa l-ewwel u nkellimkom rigward dan u aktar magħha. Sinjuri, nagħtu verba lill-Meros Mallia! Kif aħna bilmu? Mani Ross. Grazzi. Tarani Pinġini. Tajba mela, tajba qiegħda. Mela, narawk dera ġdida wkoll għax taf qed toħseb ukoll ħafna. U tidher, però xi ħaġa li xtaqt inkellmek fuq qabel. Għadek kemm kont il-Ġermanja ġejt ġdejt u l-Ġżejra. Mort nagħmel play, Maġejn Marshall, Roberto Marshall, u konna tim veru sabiħ, u morna tajb ħafna, kellna żewġ Pact Nights, ġifieri. U tkellim bil-Ġermanis jiena, għax hija l-play Amerikana, imma Bertu ġenni ngħid nofs l-speech bil-Ġermanis insomma. U morna tajb ħafna, u issa riġa' sejra biex nagħmel musical La Piazza. Kif qed tħoss li wara da żmien kollu tipo. Su xi ħadd tan injection u reġgħej hekk. Erġajt ġabit li iż-żożija sort of. Mary Rose hija wkoll ispirazzjoni għal dawk in-nisa li forsi jgħidu ma wissa jiena għamilt li kelli nagħmel jew issa. It's never too late. F'kollox it's never too late. Brava! U naf illi kull darba ħatkun hemmhekk dejjem ħassemmi isem Malta, però Mary Rose illum jew Mary Charles jgħidu lek hemm. Le, Mary Rose Mallia, lix għaluli tant sibna materjal fuq Mary Rose Mallia, illi ekk riduni issa. Mary Rose Mallia, tajjeb. Naqilbu l-folja u Mary Rose il-fatt qed hawnhekk ukoll mod partikolari biex illum inselmu għall-memorja jinkellu wkoll opportunità kbira li niltaqa' ma' dal-persuna daqshekk hekk li ta' ħafna lit-Teatru Malti, qed nirreferi għal Josie Coppini. Ħabib kbir. Tal-qalb. Illi ħdimt ħafna miegħu, però l-aħħar partijiet tiegħu fuq televiżjoni kienu propju ma' Mary Rose Mallia. Ronnie. Jien kien ili nafu ġifieri minn żmien konna għamilna Filumena Marturano fuq it-television. U fit-teatru wkoll ġifieri kienet qed tmutlu l-ewwel mara, Josephine, u kien joħodni d-dar u kien jgħidli mera kif saret jaħasra u kien dejjem juħseb il-kulħadd. U meta konna din niffilmjaw ir-Roni, kien pereżempju darba minnhom kellna xena illi ta' parsi kellu subaħ juġaw. U bdejt nibkih jien. Ala għax tibkini. Kelli nibkih veru fil-fattu, għax kien l-aħħar xogħol li jagħmel. Minn dak it-tip illi qed jaħdem miegħek u jgħidlek kemm inti brava, hej inti, inti mhux ukoll, imma inti brava wil. Dak it-tip kien. Kellu xi ħaġa, tant kien gentleman u tant kien twajjeb illi ifaħħar il-ħaddieħor u lilu nnifsu ma jarajiex il-bravura għax hu kien ikanta, kien jirreċta. Kellu vuċi sabiħa, kien ikanta anke ġifiri biċċi t-topri. U kien mija anke f'musicals, Josie. Ikollok hekk, tħarrestej l-iskrin. U tajdlu xi ħaġa li forsi ma nħaqċart li hu messaġġ li tixtieq tajdlu lil Josie Coppini. Ħa naraw ir-ritratt tiegħu. Hekk, x'ikun il-messaġġ minn għandek? Nixtieq li kieku bqajt naqriż jesgħu, Josie. Imma kif taf inti, jien u inti nitkellmu kuljum. Jien u hu nitkellmu kuljum. U meta jkolli xi ħaġa xi parti fil-play jew inkella teleserja li nkun qed nħossni ma nafx kif se nagħmilha, jgħinni. Kellmu kuljum. Kuljum. Kull filgħodu flaxija għax jiena nibda bil-latanija tan-nies kollha li naf u kollha ngħidilhom Requiem Eterna. Kollha nitlob għalihom.
Meli, l-għom sa' sa' pohda minn dawk għalak jem hudim t-malis. Zgur. L-lum għadhom xona f'd-dinja, fostom ġawzi Coppini. Ġawzi Coppini u Meros Bonello, għara kem hemmu. Ġifieri. Aħna mill-arkiv jisibna parti vera ħelwa in-nepu tiegħek tal-Kappillan. Kont toħtu, kont toħtu. Tista taħseb ġifieri ġbur tal-kollha. Titta u biċċa minna. Mela ħa niftakru flimkien lil Ġawzi Coppini ma' Mary Rose Mallija ftit ta' żmien ilu fin-nepu tiegħek tal-Kappillan. Ħafna memorja l kull ħadd. Il patan kux nuza ċerqa lingua. Għandu iġi għawek, għu spera li t-għaw kif iġi. Ġi, mela li t-għu t-sedju, li t-għu t-għu t-għajjel. Bejnietna, daw kid-daqqiet, ma daw s-sinju, et tifem, ot attenta. Serafina, mux għagħal t-ġi t-għajnu kella daw fuq, eh? Ej, viva, signori, dik viva. Takar li huwa persona ċor. Skużana, Kellu oħra ġowziek kien akrobata. Fuq il-palk min jaf kamil darba jaqbesu jamil kutru bajsi kien. Ġifiri, tibda tajt, dak għandu ġogi u mandu ġogi. Veru kien kaġili fuq il-palk. Mela, aħna ridna nselmu lil-Ġawzi Coppini permezz ukoll ta' dak il-filmat illi kif rajna n-nepu ta' Kappillan ukoll rajna l-Vittorin Galja. Eżatt, ukoll. Oħra minn dawk li nitlob. Nitloba kuljum. Illi żgur ukoll ħajkonna programm dedikat għal Vittorin Galja se nagħmlu ġifieri sezzjoni bħal din għall-Vittorin Galja illi se tkun magħna wkoll xi ħadd mill tal-familja tagħha biex nitkellmu rigward Vittorin Galja. Ġifieri żgur illi dawn l-atturi malkemm għadhom x'ma naf dinja imma ħallew ħafna u ħafna wirt. Bla dubju. Ħafna kbir il-wirt. Skużawni, grazzi Mary Rose, nawguralek ħafna. Li tibqa' tfakkar dawn in-nies. U grazzi lilkom illi bis-saħħa tagħkom nistgħu niftakru fihom bħalma qed niftakru rigward Ġawzi Coppini llum fuq sibtek. Nawguralek jum il-mara tajjeb, awguri għall-Ġermanja, ħafna affarijiet sbieħ lilek u lill-trupp kollu fil-fatt għandi xi rigali wkoll. Għandi l-pizza Petrus sa il-pizza tiegħek Margherita Maltija, marinara, kapriċċjoża, kwattro staġjoni, vegetarian għal pollo, Maltija, carbonara, mela l-impizza ħanażlu. Maltija. Maltija li. Għax aħna Malti. Pro setwina hawnhekk għandi. Dik hija tiegħek, hawnhekk għandi l-fjura. Għal-jum il-mara, grazzi Romano Kassar. U għandek ukoll trattamenti biex tmur Ant Roseberry qabel mas-sifer, all right? Oj, saħej. Għaj jħuħduħ sibe. Grazzi ħafna lil Mary Rose li kienet maħna. Thank you. Awguri, bew soħra. Tibqaw maħna, għankunu maħkom minna unufti tiħor, għannu l-kom sejġi f'dan sibtek għanna l-Mr. Mark, għanna ħafna kurzitajiet fostom, għanna fid-dar ta' Lawrence Gray u Maronja. Tibqaw maħna.